Waqt l-intervista mill-preżentatur ta' Net Television u editur tal-Independent Stephen Kalleja flimkien ma' Rachel Attart, Lawrence Gunzi ammetta li l-gvern tiegħu mhux ser iżomm kelmtu fuq it-tnaqqis tal-income tax. Din kienet waħda mill-wedi ewlenin ta' Lawrence Gunzi qabel elezzjoni ġenerali u li suppost kellha tiddaħħal sa mill-ewwel budget ta' din il-leġislatura. Sa meta għamilna dik il-weda aħna 5 snin ilu, d-dinja kienet differenti. Meta kien mistoqsi dwar l-allegazzjonijiet tal-Professur Brinkant dwar l-intħil politiku fil-kura tal-kanċer, Lawrence Gunzi qal li dan ma kienx intħil politiku iżda deċiżjonijiet fl-interess tal-pazjenti. Il-Prim Ministru faħħar lill-Ministru tas-Saħħa għaliex skontu minkejja dak li qed jgħidu ċifri u l-figuri ġew Kassar irnexxielu jnaqqas il-waiting list. Il-weda tal-Partit Nazzjonalista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kienet li jeqret il-waiting list, xi ħaġa li Lawrence Gunzi evita milli jsemmi fuq il-101. Huwa qal li ċ-ċertifikat ta' kemm il-qasam tas-saħħa taħt Joe Kassar sejjer tajjeb huwa s-seminar li qed jiġi organizzat bħalissa. L-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa ħanibdew qiegħda Malta. Jiġifieri dal-istatement diġà jitkellem waħdu għażlu lil Malta għal konferenza internazzjonali u qegħdinaw u sa jippresjedija l-Ministru Kassar. Mistoqsi dwar l-inkwiet intern li għandu fil-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru ammetta li dan ilu għaddej sa mill-bidu ta' din il-leġislatura, iżda qal li n-nies ma jimpurtomx minn dan l-inkwiet intern. Il-Partit għandu l-istrutturi tiegħu għandna Partit Demokratiku bir-regoli tagħna, użajna regoli tagħna b'mod demokratiku biex ħadna pożizzjonijiet. U wara ġa ftaħar bl-20,000 impjieg li qed jgħid li ħoloq fil-waqt li sostna li l-qatt qiegħed jonqos. F'reazzjoni għal dan il-Partit Laburista fakkar kif skont il-Eurostat il-qatt mhux talli ma naqas iżda żdied. Tant li minn 5.8% f'April tela għal 6.3% f'Lulju. Il-Partit Laburista temm jgħid li aħjar Gunzi PN jaffronta din ir-realtà minflok jeda biss fuq il-passat.